M'investimenti 55 euro minn fondi Ewropej ġew inawgurati x-xogħlijiet tal-ġenerazzjoni li saru fiż-żoni ta' Wied iż-Żurrieq u l-ġipjun taż-Żurrieq. Dawn kienu jinkludu fost l-oħrajn it-ħawir ta' siġar, installazzjoni ta' bankijiet ġodda magħmula minn materjal riċiklat kif ukoll twaħħita tabelli ta' informazzjoni li jirrakkuntaw l-istorja naturali taż-Żurrieq. Is-sindku taż-Żurrieq Rita Grima appellat lil kull min iżur dawn l-inħaw biex igawdi ż-żona u jirrispetta x-xogħlijiet li saru l-ambjent tal-madwar. Edin nisabku dal-ambjent, għamilna bankijiet, ħawilna s-tiġar indiġeni, ambjent fej jira l-essaw, ħafna huma, u barra li nispera li jiġu għawnek u jodipieċir, ma jgħamilx vandalizmu u ma jkistux, u jħallu nadif kif isibu. Il-segretarju parlamentari għal-fondi Ewropej Stefan Zrinzo Zoppardi spiega li dawn il-fondi qed jgħinu biex tissaħħaħ l-infrastruttura ħadra fl-inħawi rurali tal-lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta. Dawn huma fondi li ġejjin mill-programm Leader li permezz tagħhom il-kunsilli lokali jistgħu jagħmlu aktar investiment, aktar tisbieħ u aktar xogħol u b'hekk il-fondi tal-Unjoni Ewropea qed imorru direttament għand il-lokalitajiet. Konferenza tal-aħbarijiet intqal kif dawn il-proġetti qed ikomplu jsebħu l-lokalitajiet Maltin fil-waqt li jsaħħu l-aspett ambjentali fl-irħula.